Matul il-jum tal-ħadda ta' persuni nġabru l-Belt Valletta sabiex igawdu l-karnival, jeta' kull sena joffri kostumi u karijiet mimlijin dettalji u kuluri mill-isbaħ. Net News kellemat ta' tfal libsin kostumi mill-isbaħ, fej għallunna xi jħobbu li żjed dwar il-karnival. X'għaġbak li żjed dwar il-karnival? Il-karijiet li jilbsu tfal. Isfin. Il-karru. Il-kostumi. Isfin u l-kostumi l-iktar. Isfin u l-karijiet. Il-karijiet. Jien l-iktar li joġobni fil-karnival huma l-karijiet. Tkellimna wkoll ma' ta' dilettanti tal-karijiet u żeffina li esprimew magħna kemm il-karnival jirrikjedi xogħol. Wara li għadda l-karnival li għadda, hemm żarmajja tal-karru kollu u rġajna bdejna tista' tgħid minn Marzu, April-Marzu tas-sena li għaddiet. Bdejna l-proċess mill-ewwel, għajna d-dejjin la morna baħar, la morna barbecue xej, għajna d-dejjin naħdmu biex wasalna sawnek illum il-ġurnata. Aħna bdejna sfini wara l-karnival tas-sajf, però l-karru ovvjament jibda jinħadem minn ħafna qabel, jibtibda taħseb xa tagħmel tema u hekk, eċetera. Mbagħad aħna żeffina nibdew isfin bil-mod. Ħdimna fuq dan il-karru għal dawn l-aħħar 11-il xahar, kienu 11-il xahar ta' tensjoni, ta' sakrifiċċji, il-bot mill-familji tagħna, però fl-aħħar mill-aħħar f'dawn il-ġranet qed naraw is-sodisfazzjon ta' dan ix-xogħol li ħdimna fuqu. Dis-sena kellna proċess naqri itwal mis-soltu kellna pjan naqri itwal. Għandi l-unur ngħid li għamilna l-ajmani u d-denz l-ajmani, u ċifina nitkellmu fuq dan il-karru mis-sena il-karnival li għadda. ċifika kienet esperjenza naħseb kemm inni nagħmel karnival kienet l-isbaħ esperjenza. Qabel ma tħallna f'din il-familja daqshekk sabiħa, ma konniex nimmaġinaw l-entużjażmu, s-sagrifiċċju, xogħol bla waqfien, daw l-aħħar ftit ġemgħat qas biex kienu jmorru jorqdu. U meta tidħol fiha tapprezza kifet il-xogħol kbir. L-attivitajiet tal-karnival se jkomplu għaddejjin sa nhar it-tlieta filgħaxija. Bl-attivitajiet jilħu l-qofol tagħhom bil-Grand Defilé li se jsir fit-Triq Sant'Anna l-Furjana mis-6 ta' filgħaxija l qudiem.